Il-pitturu skultur David Xwieqb huwa magħruf għall-versatilità tiegħu. Xwieqb jilħaq bilanċ bejn is-sensittività lejn is-suġġetti li jitratta u l-applikazzjoni avventuruża ta' tekniki differenti, b'mod li kull darba joffri lill-udjenzi tiegħu esperjenzi differenti. Jiena bdejt fl-arti meta kelli 6 snin, kont l-iskola u kien hemm kompetizzjoni u ħajruni jidħol għalija. U minn hemm il-qudiem u baqgħet nipprova u nitgħallem kemm jista' jkun sakemm imbagħad speċi qbad titriq waħdi u bdejt nesperimenta waħdi. Biex spiċċajt ix-xogħol tal-arti ħa prominenza u bdejt anka speċi iktar għanajdu għek għamiltu il-ħajja tiegħi. Dom daqsxejn iva, għaliex sakemm tiżewweġ, tissetilja u dal-affarijiet kollha. U mbagħad ftaħt ħanut u bdejt nara iktar xogħlijiet, allura iktar titqanqal biex tibda. U minn hemm il-qudiem mbagħad issajli ma 25 sena ġifiri fix-xena tal-arti, dejjem għaddej u dejjem niskopri affarijiet ġodda u dejjem titgħallem. Dik hija l-iktar ħaġa importanti. Fl-arti tiegħi l-iktar li tieni pjaċir naħseb li sfida biex nuża ċertu materjal u nara x'nista' noħroġ bih, n-adattah għal dak li ħampinġi. Naħseb hemmhekk l-iktar ħaġa li tieni soddisfazzjoni. Xi ħaġa li nieħu pjaċir naħdem biha hija ħanejtek kull materjal li intrigani. Però hemm l-istukko veneziano pereżempju nħobb nużah ħafna li issa m'għadniex imma għamilt ħafna xogħol bih jiġifieri. U kultant nagħmel xi biċċa xogħol snin mura nerġa' lura għalih. Hemm ukoll kollha pigments u dal-affarijiet dawk huma vera l-qalbi għax nista' nilab u skoprejt ħafna techniques kif nista' nużhom. Inħallathom ma' soda, inħallathom mal-pigments, hemm ħafna fejt imrah. Allora qittini dak il-tinstigani biex nipprova xi ħaġa dejjem ġdida. Inkwantu ta' apprezzament min-nies, naħseb illi kemmili għall-inqas fix-xena, naħseb illi żdied fil-fatt. Id-drawback hi li l-affarijiet sejrin kontra, għax anka llum dar jgħajżar, allura speċi dak li jkun ma jkollux dak il-bżonnijiet kollha u x'naf jien. L-art collectors ma nistax ngħidlek qed jiżdiedu, imma sfortunatament ħafna drabi speċi tant jiġu illowdjati b'xogħlijiet li jispiċċaw ma jixrux, allura għandna bżonn il-ġodda ħanajdu hekk. Però in general naħseb li għad jonqosna ħafna fejn naħdmu in regards ta' apprezzament tal-arti. L-arti kummerċjali u l-arti personali għalija daqsxejn waħda diffiċli biex ngħid għaliex pjuttost m'għandix daqshekk kummerċjali, anzi pjuttost fejn naħseb li mort daqsxejn iktar kummerċjali, il-probabbiltà hi li nieqaf ma nagħmilx iktar. Għax l-idea tiegħi hi li l-arti tiegħi tkun unika. Anka meta naqbad teknika nipprova nagħmel ammont li huma kollha differenti u mbagħad nieqaf minnha. U mbagħad inkompli xi ħaġa jew infittex xi ħaġa ġdida fejn nista' nimraħ iktar. Jien l-idea tiegħi hi li nikkrea. Iktar ma nikkrea u iktar ma nkun uniku u differenti għalaqas dak nipprova nilħaq jien, ġifieri. Naħseb tagħti ċerta importanza lil-xogħolok. Il-futur naqa' diffiċli biex tispjega jew biex tagħti ħil ħanajdu hekk. Imma
jekk naf li l-nifsi ġifieri, naħseb li nibqa' nfittex iktar materjali biex nisfida li l-nifsi ġifieri. Nixtieq ukoll ġifieri nkabbar fix-xogħol, nkabbar fis-size ġifieri, għax naħseb ċertu xogħol jixraqlu ċertu kobor. Ma nistax ngħidlek ħammur law jew lem, għax nkun daqsxejn qed nazzarda għanejtek. Però eħe, nixtieq nibqa' nimpruvja u nixtieq nibqa' naħdem dak li nixtieq jien. Rather mill-li jridu n-nies.